Rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali jinnota li pajjiżna qed jilqa l-impatt ekonomiku li qed ħalli l-pandemija COVID-19. L-ekonomisti tal-IMF rimarkaw b'mod pożittiv li l-Gvern qed jilqa l-effetti li qed ħalli l-pandemija b'miżuri ekonomiċi u soċjali importanti. Dan għamluh fl-isfond li l-Prim Ministru Robert Abela preżenta 3 pakketti finanzjarji li qed ikunu ta' spalla għan-negozji u jipproteġu l-interessi tal-ħaddiema. Fost l-oħrajn hemm il-ħlas ta' 800 euro fix-xahar ta' pagi lil ftit aktar minn 62,000 ħaddiem li jaħdmu f'setturi direttament milquta mill-pandemija bħal dak tat-turiżmu. F'dan il-kuntest kollu il-Fond Monetarju Internazzjonali saħaq li l-Gvern huwa affukat biex jilqa' l-effetti li qed iġġib magħha l-pandemija tal-COVID-19. L-analisti indipendenti tal-IMF faħru lill-Gvern għal politika fiskali tiegħu u għas-surplus li reġa' ġie rreġistrat eżatt qabel faqqet il-pandemija. Fissru li b'suq tax-xogħol b'saħħtu li kellu pajjiżna dawn l-aħħar snin, Malta ndalquh fiskali b'saħħtu li jagħtiha ċans timanuvra f'dan il-perjodu ta' sfida għad-dinja kollha. L-IMF tkellem ukoll dwar it-tissieħ tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna anki dawk finanzjarji. Fost oħrajn, innota tissieħ li sar fl-Awtorità Servizzi Finanzjarji l-MFSA filwaqt li semma li għad hemm sfidi oħra biex Malta jibqa' jkollha qafas regolatorju b'saħħtu fis-settur finanzjarju. L-IMF innota wkoll andament ekonomiku b'saħħtu sa anki eżatt qabel ma feġġew l-ewwel każijiet ta' coronavirus f'pajjiżna u saħħu li l-effetti fuq l-ekonomija jibqgħu sakemm ma terġa' tibda dur ir-rota ekonomika hekk kif pajjiżna joħroġ mill-pandemija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.